Meta kien qed jindirizza l-Kungress tal-General Workers Union, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-prinċipji tal-Gvern se jibqgħu msisa fuq il-ħarsien tal-ħaddiema b'enfasi fuq dħul diċenti għall-familji u sosten soċjali speċjalment għal min jiflaħ l-inqas. Dr. Abela saħaq fuq l-importanza tad-dialogu soċjali f'perjodu ta' bidliet teknoloġiċi u sfidi ġeopolitiċi li fi kliemu jirrikjedu tmexxija soda favur il-familji. Iddeskriva l-General Workers Union bħala sieħeb kruċjali fl-iżvilupp tal-pajjiż u semma kif is-sena li għaddiet ġew iffirmati 41 ftehim kollettiv li tejbu l-kundizzjonijiet u l-pagi ta' eluf ta' ħaddiema b'aktar minn nofshom iffirmati mal-General Workers Union. Il-Prim Ministru qal li l-ekonomija b'saħħitha tibqa' l-garanzija għal progress soċjali u nnota li bħalissa l-kull persuna li tirreġistra hemm 7 postijiet ta' xogħol vakanti. Għalli l-Gvern qed jinvesti f'karriri ta' kwalità, inkluż permezz tal-qalba diġitali u l-użu tal-intelligenza artifiċjali. Fakkar li din hija 6 sena li l-ħaddiema m'għadhomx jitilfu l-festi pubbliċi li jaqgħu fit tmiem il-ġimgħa u li din is-sena qed jingħataw 3 ijiem addizzjonali leave. Dr. Abela temm billi rrefera l-ħlas indaqs tal-istess xogħol u għall-implementazzjoni tal-Labour Migration Policy illi fi kliemu qed tiżgura dinjità għal kull ħaddiem fil-pajjiż. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċi-Kalaxxone fakkar kif matul l-aħħar 83 sena il-General Workers Union għaddiet minn trasformazzjonijiet profondi kemm fuq livell politiku kif ukoll fuq dak soċjali. Għalli dawn il-bidliet imxew id fit ma' żviluppi importanti fil-kundizzjonijiet tax-xogħol illi minnhom gawdew il-ħaddiema. Periċi-Kalaxxone saħaq fuq l-importanza ta' nefqa pubblika responsabbli u ta' amministrazzjoni li taħdem b'kontabilità u trasparenza bilan li titjib il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini kollha. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal il-General Workers Union esprimit qbil ma' diversi proposti mresqa mill-Partit Nazzjonalista fosthom li l-kola ma tkunx suġġetta taxxa u l-introduzzjoni ta' miżuri li jsaħħu l-work-life balance. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġeja, saħaq li l-General Workers Union tibqa' vuċi ta' empatija u difiża l-ħaddiema u fakkar li kull ftehim kollettiv ifisser kundizzjonijiet aħjar u żidiet fil-pagi. Spjega li ż-żidiet komplessivi li ġew innegozjati u miksuba jaqbżu sew €1.5 biljun, fondi li marru direttament għand il-ħaddiema u n-nies li l-Union tirrappreżenta.